Biċċa arti li tirrikjedi ħafna dedikazzjoni li tmur lura mijiet ta' snin b'kuluri differenti u ammont kbir ta' deb. Dan huwa l-orloġġ Malti magħruf bħala l-arloġġ tal-lira li kif spjegalna Joe Micallef li ilu jgħallem din l-arti 22 sena qatt ma sewa lira, mhux bħalma jaħsbu ħafna nies. Kien hemm xi ħadd u kellu il-magna makkinarju li l-makkinarju kien jgħidulu tal-lira. Allora dan fitjaħ fil-kaxxa tal-alloġġ u ġie bekk jismu l-alloġġ tal-lira. Joe Micallef spjegalna li biex isir arloġġ bħal dan trid ħafna paċenzja. Il-proċess tal-alloġġ isir billi l-ewwel ikollok naturalment il-kaxxa. U mbagħad trid ittija il-ġibs fuqha, ħafna passati, jixkatla ruħu bis-sandpaper, impoġġu d-disin li inti għażilt biex tagħmel fuqu, u mbagħad wara li tixkatla l-ġibs jibda l-proċess tad-deb. Naturalment meta inti qabel ma tagħmel id-deb tagħmel il-bull, jgħidulu bull ixu ta' faldan, nibdew impoġġu d-deb, nillustrawh, u mbagħad jibda l-proċess taż-żeba skont il-kulur li tixtieq tagħmel. Fil-maħżen tiegħu stess fejn għallem mijiet ta' studenti, Micallef spjegalna li l-kulur iswed jirrappreżenta l-kleru, l-aħmar il-kavallieri u l-aħdar in-negozjanti. Għandhom minn il-kavallier, il-kavallier kienu ilhom li ġew fuq 400 sena. Dan fil-fatt hemm niċċa x'imkien il-belt u ntħa id-disin tal-alloġġ minn fuq. U qabel ma kienx u f'din niċċa ma kellux il-biċċa tisfel. Allura mbagħad xi ħadd għamel dil-biċċa tisfel u ġie kif inhu sabiħ illum. Din l-arti prestiġjuża hija essenzjali għall-kultura Maltija. Kien għalhekk li ssibt filgħodu il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech żar il-maħżen ta' Joe Micallef fejn mill-qrib seta' jsegwi il-proċess ta' kif isir dan l-arloġġ. Bħala partit ħejjejna propju politika li tkun qiegħda tiffoka fuq l-artist, l-artiġjanat, illi permezz tagħhom aħna nemmnu li nistgħu nkomplu niżviluppaw il-ħiliet tal-poplu Malti u għawġi. Aħna nagħtu importanza lill-arti, narawha bħala mhux aċċessorju għal bniedem ma parti essenzjali mill-iżvilupp holistiku edukattiv tiegħu. F'dan is-sens allura l-artist magħna kemm jekk hija l-mużika, kemm jekk huwa mużiċist, kemm huwa kantant, kemm jekk huwa pittur, kemm jekk huwa skultur. Kull tip ta' artist magħna se jkun qiegħed javvanza għaliex aħna nemmnu fl-artist. Marija Borċ, Net News.